Il-festa tal-Vitorja hija festa ta' tama f'dan il-jum. Tama f'qalb il-Maltin kienet konsistenti matul l-istorja u f'dan il-ġublew infakru t-tama li ġabet fid-dinja Omna Marija. Saħaq dan l-Arċisqof ta' Malta waqt li kien qiegħed imexxi l-Pontifikal fil-Knisja Kolleġġjata ta' Marija Bambina fin-Naxxar li ma' qudiesha tfakkar mhux biss it-twelid ta' Omna Marija iżda wkoll avvenimenti storiċi li sawru l-futur ta' dan il-ġens. Il-ġurnata bdiet bl-Arċisqof ta' Malta fil-Knisja tan-Naxxar jfakkar dan il-jum importanti għall-insara kollha madwar id-dinja, jum li fih infakru twelid ta' dik li kellha tkun Alla. Intant Monsinjur Xikluna tkellem ukoll dwar kif f'din il-ġurnata Marjana hija prova ċara kif pajjiżna dejjem mexa l qudiem bis-saħħa tat-tama falla ġrajja ta' pajjiż li ssawret bi storja maġuna b'elementi Kristjani. Ċarġ Xikluna tkellem ukoll dwar kif pajjiżna dejjem kellu bżonn l-assistenza ta' forzi barranin alleati miegħu li jenuh fid-difiża tiegħu kontra l-għadu u bħalma kellna u għatanna bżonn l-assistenza sal-lum, aħna għandna nibqgħu nitolbu wkoll l-għajnuna ta' Alla u ta' Omna Marija li wrew kemm kienu mal-poplu Malti wawċi f'dawn l-avvenimenti storiċi. Jum il-Vitorja jfakkar ir-rebħa tal-Maltin fuq l-għadu Tork tal-assedju l-kbir fl-1565 u tmiem it-tieni gwerra dinjija fl-1943 li ma ġrajiet dawru din il-ġrajja bħala waħda ta' valur storiku kbir, iżda parti minn hekk jitfakkar ukoll l-imblokk tal-Franċiżi li ntemm fl-1800. Il-festa tal-Bambina fit-8 ta' Settembru tiġi ċelebrata fl-Isla, in-Naxxar, il-Mellieħa u fix-Xara Għawdex. Intant il-ġimgħa sar tqejjed tal-kuruni tal-fjuri minn bosta persuni distinti fosthom delegazzjoni mill-Partit Nazzjonalista u f'jum il-Vitorja il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono selmet ukoll din il-festa nazzjonali fil-Belt Valletta.